B'investiment ta' 13 miljun euro, il-Prim Ministru Robert Abela inawgura l-Iskola Primarja L-Ġdida Tal-Qawra li tagħmel parti mill-Kulleġġ Maria Regina. Il-Prim Ministru sostna li dan huwa jum sabiħ għal din il-komunità u qal li din hija skola li verament tixraq lit-tfal u tagħmel parti mill-legat ta' dan il-Gvern. Jiena ma ngħidx intefqu 13 miljun, ġew investiti 13 miljun. U dan mhuwiex biżżejjed. Mhuwiex biżżejjed għaliex kif infetħet din l-iskola kollha kemm aħna żorna l-iskola, dħalna ġewwa l-iskola u tara kemm hija state of the art u kemm verament tixraq lit-tfal tagħna li jixirqilhom l-aħjar. U din l-iskola hija l-aħjar f'kull aspett. Rajna l-mod kif huma il-safety protocols, il-health protocols, taru b'mod tangibbli. Rajnihom kollha kemm aħna rajnihom kif qegħdin fid-distanza bejn l-imwejjed miżuri oħrajn li hemm fis-seħħ. Dan huwa xi xraq lit-tfal. Il-Ministru għall-Edukazzjoni spjega li bħalissa il-Gvern qed jaħdem fuq proġetti li jammontaw għal 55 miljun euro. Kompla jispjega li din l-iskola se tilqa' fiha 650 student u studenta u se tkun qed tikkumplimenta l-iskola preżenti ta' San Pawl il-Baħar. Dan huwa investiment ta' 13 miljun euro u jien fil-fema tiegħi hija l-isbaħ skola illi jissanna f'pajjiżna li xtajna każ kull dettall, l-użu tal-arja kondizzjonata kull imkien, l-użu tat-toilets mal-klassijiet, l-użu tal-interactive whiteboards tal-aħħar modell, dan huma kollha affarijiet illi se jrendu l-esperjenza tat-tfal li ġu f'din l-iskola waħda unika u sabiħa ħafna. Din l-iskola fiha wkoll sala, kif ukoll diversi faċilitajiet sportivi li jistgħu jintużaw ukoll mill-komunità tal-Qawra. Ta' din l-iskola hemm ukoll żewġ solari ta' parkeġġ li jifilħu 400 karozza. Is-Segretarju Permanenti Frank Fabri qal li dan il-proġett huwa parti minn kullana ta' proġetti oħra li għaddej ix-xogħol fuqhom bħalissa, fosthom l-Iskola Sekondarja ta' Żejtun, l-Iskola Primarja tal-Imsida, skola fir-Raba' Tgħawdex, is-sala fl-Iskola ta' Santa Luċija u xogħol ta' tisbieħ f'numru kbir ta' skejjel u ċentri oħrajn.